Maltempata kbira ħakmet il-Gżejjer Maltin u f'Għawdex 5 bugħaddasa kellhom jiġu salvati mill-Forzi Armati ta' Malta. Għalkemm l-ewwel maltempata mill-bidu tal-ħarifa ma ħallitx traġedji, Irlandiż ġie salvat permezz ta' helikopter tal-Forzi Armati ta' Malta. 4 bugħaddasa oħra ġew salvati mill-Patrol Boat Melita 2 wara li sabu ruħhom f'diffikultà viċin Wied il-Għasri. Dawn il-persuni ttieħdu fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għal aktar osservazzjoni. Intant madwar il-pajjiż inġema' it-traffiku f'postijiet bħal Gżira u l-Imsida kienu fost l-aktar li ntlaqtu mill-maltemp li kien ilu mbassar għal dawn l-aħħar jiem. Bosta toroq kienu marqa u s-sewwieqa kienu mwissija jsuqu b'attenzjoni kbira minħabba li l-ilma li kien qed jinġema' fit-toroq. Sa dan it-tant bosta titjiriet li kellhom jitilqu minn Malta ġew posposti minħabba nuqqas ta' sigurtà. N-numru ta' titjiriet li kellhom jinżlu f'Malta niżlu f'Katania. Dan anke fid-dawl tas-sajjetti u l-beraq li laqtu lil pajjiżna bla waqfien.